Grazzi tal-għedin istegwuna u grazzi il-daw kolla li għajdunna jien ma nitlifx program wieħed noqgħod narakom, aħna nidu pjaċir. Mhux tar toqgħodu tarawna biss imma aħna wkoll inħossuna li qed naslu għandkom u anke nieħdu pjaċir inkellmukom u naqbdu naqra diskursata taf kif qed nieħdu gost nagħmluhom daw. Mela, Kalamita jkompli issa Kane Side war nofsinhar tajjeb lilek. Kane huwa l-manager għal komunikazzjoni fiħdan il-Fondazzjoni Lob responsabbli mhux l-ewwel darba illi tkellimna dwar dan is-suġġett huwa suġġett importanti ħafna. Ma tistax tkun taf jekk tispiċċax fil-vizzju, ma tistax tkun taf jekk hux dieħel fil-vizzju, naħseb li minn affarijiet vera żgħar Kane. Nsallimlek Tiziana u nsellem lill-telespettaturi kollha. Iva, normalment persuna l-ewwel jibda b'sempliċi delizzju. Jew inkella jgħid ħanipprova l-attività tal-lob tal-azzard. Imbagħad jekk il-persuna ma tkunx dixxiplinata mentalment biżżejjed ma tibqax timxi mal-linja tal-bilanċ tar-responsabbiltà tiżloq sfortunatament għal riperkussjonijiet li iġorru miegħu il-vizzju tal-lob tal-azzard. Tiziana. Normalment aħna nġorru magħna Tiziana il-pożittiv u n-negattiv kull fejn immorru. Ekku. U llum xtaqt nitkellem ftit dwar il-vizzju fuq il-post tax-xogħol. Meta persuna tkaxkar magħha mal-karattru tagħha, in-negattiv ukoll sfortunatament anke f'post fejn suppost inkunu konċentrati u nagħtu l-attenzjoni kollha. Fuq il-post tax-xogħol Tiziana hija xafra li taqta' bejn żewġ naħat sfortunatament. Għandek il-persuna li jkun għaddej minn stress tal-vizzju. Jiġifieri l-attenzjoni tkun naqset, aktar ma jkun xogħol ikun assenti li jkun fuq il-post tax-xogħol, hemm ċertu pointers li issa ħanitkellem fuqha. U minn banda l-oħra għandek il-kumpanija li t-tir tagħha hija l-produttività u s-suċċess. U sfortunatament każijiet bħal dawn għandek l-ispejjeż tas-saħħa tal-persuna u għandek reperkussjonijiet li jġorru magħhom l-assentejiżmu. Jiġifieri nerġa' nirrepeti għandek xafra taqta' bejn żewġ naħat immiva. Il-realtà tal-vizzju fuq il-post tax-xogħol irridu nirrikonoxxuh. Jista' jkun illi l-ħabib tiegħek tal-post tax-xogħol jipprova jkellmek jew idaħħlek fil-vizzju f'sens ta' iwaqqak għal-logħba waħda. Infatti waħda mill-pointers li kont se nsemmi li tajjeb li managers iżommu f'moħħhom hi li ikollok ħaddiem partikolari, ħaddiema partikolari li dejjem tqajjem l-istess suġġett, is-suġġett tal-imħatri, is-suġġett tal-lob tal-azzard. Għandek pereżempju kif diġà semmejt assentejiżmu fejn qabel il-persuna kienet tkun fuq fl-uffiċċju tagħha fil-ħin kuljum. Għandek pereżempju każ ieħor fejn persuna tiġi fuq il-manager, fuq l-HR u titlob pagament minn qabel. Sew. Għandek pereżempju persuna li titlaq minn fuq il-post tax-xogħol, terġa' tiġi mingħajr raġunijiet titlaq kmieni tasal tard kif u x'fatta. Dawn huma kollha pointers li tajjeb li manager iżomm f'moħħu u jikteb iswed fuq l-abjad hemm xi jkun għaddej il-ħaddiem ħalli kemm jista' jkun ikollu kollox f'idejh once li japproċċja lill-persuna għaliex il-komunikazzjoni hija kruċjali f'kollox, speċjalment f'każijiet bħal dawn. Meta għandna manager tal-kumpanija u qed jinduna b'dawn l-affarijiet għaddejjin minn l-istess individwu, minn l-employee tiegħu. Kif forsi mistoqsija naqra skomda, ma kif wieħed jista' jaffaċċja din mal-persuna?
Hija sitwazzjoni kemm xejn skomda iva, imma tħollu torbot mal-marwol tal-manager. Ġifieri inti tara li l-ħaddiem jagħtik il-produttività. Imma inti trid iżżomm f'moħħok saħħet il-ħaddiem ukoll. Allura kemm il-manager għandu japproċċja lil ħaddiem jekk jara ċertu affarijiet li f'moħħu ma jibdewx jagħmlu sens. U jara x'ikun qed jiġri. Imma l-istess vice versa. Ġifieri, il-ħaddiem li jkun għaddej mill-vizzju ma jibżax. Importanti li jitkellem u japproċċja lil ta' fuqu. Tiziana, it-tkeċċija mhix soluzzjoni, is-support huwa soluzzjoni. Ġifieri, kif il-ħaddiem japproċċja lil manager jew vice versa, għandu jkun hemm is-support. U hawnhekk ħanorbot mal-addictions policy. Importanti immens li kumpanija ikollha addictions policy in action. Jekk xi ħadd qed jismani hemm barra u jaħdem bħala manager f'kumpanija u qed jgħid isma' aħna addictions policy m'għandniex inħeġġu li jċempel fuq il-linja ta' support nazzjonali tagħna kif hemm fuq l-iskrin wieħed 777 u hemmhekk aħna nirreferuh mal-Aġenzija Setqa għaliex l-Aġenzija Setqa it's their bread and butter Tiziana, ġifieri dawn għandhom kampanja sħiħa għaddejja sena sħiħa iduru l-kumpaniji Malta u Għawdex jinformaw dwar il-vizzji, mhux il-vizzju tal-lob tal-azzard biss, imma anke l-vizzju tas-sustanzi, eċetera, jinformaw dwar l-addictions policy u jagħtu tips ukoll kif kumpanija tista' tdaħħal din l-addiction policy. Għaliex addictions policy tkun reġistrata mal-union tal-ħaddiema u jiena mmur oltre minn hekk, jiena nħeġġeġ ukoll managers hemm barra kif ikunu se jagħtu s-support lil ħaddiem dejjem ikellmu lil ħaddiem fil-preżenza ta' membru tal-union. Għaliex, pereżempju, jekk inti għandek ħaddiem li inti qed tħeġġu jfittex is-support u kważi qed tgħidlu jiena intik permess li anke tmur għal ħinijiet ta' support waqt il-ħin tax-xogħol għaliex le, hemmhekk għandu jkun hemm persuna min-naħa tal-union fin-nofs. Naħseb illi anke f'dak il-każ il-persuna tħossha iktar komda sa ċertu punt illi l-ewwel ikun hemm il-biża' imbagħad f'daqqa waħda li inti qed tara għax inti taf li naħseb tkun qiegħda għaddejja minn dil-biċċa xogħol f'moħħok għandek ħanitlef l-impjieg tiegħi li tiġjar. Ekku. Jekk tidħol f'xi dejn jien naf u affarijiet. Ekku. Ara, Tiziana, l-importanti jiena qed titkeċċija mis-soluzzjoni support soluzzjoni. Imma it goes both ways. Mela jiena ħan is-supportjak, inti trid tfittex is-support. Eżatt. Għaliex jekk inti imbagħad isma' niżbaljajt jiena ġbitlek l-attenzjoni intik support tmur għas-support waqt il-ħin tax-xogħol kif hux fatta. U inti mill-ħażin tibqa' tmur għall-ar imbagħad awtomatikament fis-sfond tal-union ukoll irid ikun hemm azzjonijiet li jmorru oltre. Ġifieri it takes give and take Tiziana f'kollox. Imma le il-post tax-xogħol irid jissapporti għal ħaddiem. Jekk persuna tħossha li għandha l-problemi u qiegħda fuq il-post tax-xogħol u induna xi ħadd tal-madwar, naf kollega. Kif wieħed jista' jipprova jagħti parir iġġal il-persuna ma tistax iġġiel imma forsi x'inhi dik xi ħaġa li wieħed jista' jagħmel għax da jista' jkun qed iħossu ħażin ukoll li ma jista' jagħmel xejn. Ekku. Sitwazzjoni kemm xejn antipatika u trid ukoll tanalizza il-sew ir-relazzjoni x'tip ta' relazzjoni hemm bejn il-kollegi. Jekk inti għandek relazzjoni ta' ħbiberija, kważi ħbiberija fil-fond, kważi familja, hemmhekk mod. U mbagħad għandek kollegi li jisma' daw bonġu ċaw jitkellmu fuq il-post tax-xogħol and that's it.
kemm jista' jkun biex nieħu l-linja tan-nofs niġbdu l-attenzjoni b'mod amikevoli lil persuna u nagħmluhu kuraġġ biex jitkellem ma' ta' fuqu. Noqogħdu attenti, mhux nitkellmu mal-kollega u qisna ifhimni Tizzjana immorru nikxfuh aħna ma ta' fuq. U noqogħdu attenti għax il-persuna tkun għaddejja minn mument ħażin. U sfortunatament ċertu azzjonijiet kapaċi jkomplu jkissru l-persuna. Allura f'dak il-każ nagħmluha kuraġġ biex tieħu s-sapport u nagħmluha kuraġġ biex titkellem ma ta' fuqha. M'hemmx il-mod ta' ħnugża jew ħawwaħħal fih għax mhuwiex il-każ lanqas. Naħseb billi anke fil-post tax-xogħol illum il-ġurnata nqattaw ħafna ħin, naħseb iktar milli nqattaw ħin id-dar. U għandna nkunu maturi Tizzjana. Ġifieri rridu noqogħdu daqsxejn b'sebgħinejn u nażaw il-maturità f'każijiet bħal dawn m'hemmx għalfejn ngħid. Il-linja tas-sapport 1777 dejjem ħajkun hemm xi ħadd jisma'kom, dejjem se jkun hemm xi ħadd illi lest illi mhux se jġudika imma se jkellmek, tista' tibqa' anonimu, anonima, tkellmu, għandkom iċ-ċans kollu, il-ħin kollu li intom għajnuna intom tistgħu tfittxu din l-għajnuna u tibdew minn x'imkien. Naħseb dik ġieli tkellimna dwarha hija l-iktar biċċa xogħol tqila illi wieħed jagħmel l-ewwel pass. Instagram, fuq YouTube, fuq il-Facebook, channels kollha ta' social media nistgħu nilħuqu l-fondazzjoni tal-lob responsabbli Kejn. Grazzi ħafna tal-li kont magħna. Grazzi lilek Tizzjana. Pjaċir li niddiskutu għavolja suġġett daqsxejn tqila għaliex trid iddur ftit miegħu mhux kemm tgħid ħanajt kelma u iva suġġett kemm xejn sensittiv. Ma tistax titfa' trid tkun matur u titħamel kuraġġ għax il-parti l-kbira mis-sapport huwa l-kuraġġ u l-komunikazzjoni. Grazzi ħafna Kejn. Grazzi lkom tal-qegħdin issegwuna ma jiena. Ngħidilkom ibqgħu hemm għax kalamita fadallu ibqgħu ħarsu lejna u isimgħuna u għodu attenti.